Għalkom din il-bicċa forsi nibdew din l-intervista. Ħadd li għadda fil-gazzetta ta' kull nar taħat it-torċa. Rajt li għandkom kif nedejtu l-kampanja edukattiva 2018-2019. Ħan nitkellmu bażikament fuq il-lob responsabbli kif ġieli tkellimna ma' Kejn diġà, però llum ħan niftħu iktar fuq din il-kampanja li intom għadkom kif nedejtu. Bħala fondazzjoni taħdmu kontinwament fuq til-kampanja edukattiva. Aħna qegħdin waslu għarfin l-telespettaturi tagħna biex kollha kemm aħna jiena wkoll nitalmu. Sewwa, mela, ħanitkellmu aktar dwar da. X'inhi din il-kampanja għalfejn x'hemm differenti forsi fl-2019 differenti minn l-2018? Ekku, l-War Nofsinhar it-tajjeb lilek Alfred, Tiziana u l-tim tagħkom kollu li bi pjaċir tilqawna biex nofru il-messaġġ tagħna. Il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli tnediet lura fit-18 ta' Frar 2014 blan ewlieni li niġbru fondi kemm lokalment minn setturi tal-lob, gvern u entitajiet oħrajn u niġbru fondi wkoll Ewropej għaliex biex niffinanzjaw proġetti, inkunu ta' support għal min hemm barra qed ibati mill-vizzju u kif ukoll insaħħu il-kampanja edukattiva tagħna. Barra minn hekk nixtieq nagħmel referenza wkoll għal prinċipju ewlieni tal-lob. Il-prinċipju ewlieni tal-lob x'inhu? Li l-lob għandu dejjem jitwettaq b'maniera ġusta u trasparenti, il-bot mill-korruzzjoni u l-kriminalità u kif ukoll importanti immens li t-tfal tagħna, persuni ta' età tenera u l-vulnerabbli jiġu protetti. Hawnhekk inħalli daqsxejn f'idejn il-kollega tiegħi Shirley Abela li hija l-koordinatriċi tal-kampanja edukattiva biex tispjegalkom fuq il-kampanja tagħna. Insellmilkom, nirringrazzjakom tal-istedina. Nibda biex il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli taħdem dejjem flimkien mal-Ministeru tax-Xogħol u Edukazzjoni. Dan biex jitqajjem għarfien għall-Lob Responsabbli fis-sfond edukattiv. Il-Fondazzjoni nedit din il-kampanja edukattiva għall-iskejjel għall-studenti tal-raba sena fl-iskejjel primarji tal-Istat kif ukoll dawk tal-Knisja u indipendenti madwar Malta u Għawdex. Din il-preżentazzjoni qed tiġi mresqa lejn l-istudenti permezz ta' maskot, għandna maskot jismu ċipi li t-tfal jieħdu ħafna pjaċir bih meta jarawh. Fl-istess ħin għandna l-preżentazzjoni li tinkludi il-tagħlim b'differenza u ninvolvu wkoll logħob edukattiv. Dan kollu qed isir biex l-istudenti minn din l-età tenera jibdew jilqgħu għal din il-problema tal-logħob li qed issir komuni ħafna. Naf li m'għandniex mistoqsija fuq, għawattu li ibqgħu żommu l-mistoqsija. Però kemm importanti illi jitalmu tfal iż-żgħar ta' età tenera daqshekk u kemm forsi intom kien hemm xi każijiet li intom intqajtu magħhom li tfal stess imorru jgħallmu lill-ġenituri huma jew qed iwasslu l-messaġġ huma. Iva, Tiziana sewwa tgħid illum il-lob tant inxteret fis-soċjetà tagħna. Alfred għadu kemm semma li nkunu madwar il-mejda, qegħdin nieklu u kulħadd fuq il-mobile, fuq il-laptop. Ma rridux ninsew li llum it-tfal tagħna għandhom aċċess kbir għall-mobiles, għall-laptops, għall-iPads illum. U l-lob sar faċli immens. Aħna dejjem insostnu, aħna nduru l-iskejjel ta' Malta u Għawdex u nedukaw it-tfal. Importanti immens li mhux it-tfal biss jiġu edukati, imma wkoll il-ġenituri tagħhom. Barra l-istudenti konna nedejna laqgħat ta' diskussjoni wkoll mal-ġenituri ta' dawn l-istudenti. Il-ħsieb tagħna huwa li nerġgħu nibdew
għax inħossu li hija importanti immens għat-trobbija tat-tfal tagħna. Infatti jintom bħala fondazzjoni qed tħossu li b'dan kollu l-kampanji kollha li qed tnedu qed tagħmlu diġà x-xogħol li qed isir qed tilħqu l-miri tagħkom qed taslu fejn tixtiequ taslu. Iva, il-kampanja edukattiva tagħna nedejnija lura f'Jannar 2015. Mis-sena skolastika 2015-2016 saw dorna aktar minn bejn wieħed u ieħor 4,000 student. Xogħolna ma jqafx hemmhekk, għandna diversi għanijiet fejn tista' tispjegalkom ukoll l-għan tal-kampanja edukattiva tagħna il-kollega tiegħi. Mela, l-għanijiet ta' din il-kampanja edukattiva huma l-ewwel ħaġa li l-istudenti jifmu il-kunċett ta' xi ġifieri meta tilab b'mod responsabbli. U il-kunċett ukoll ta' ċittadinanza diġitali. Li jifmu wkoll id-differenza bejn il-vizzji u t-tul ta' ħin li qegħdin iqattaw fuq paġni soċjali li dawn jistgħu aktar il-qudiem ħajwaslu għal problema tal-lob. L-użu eċċessiv tal-internet u l-lob patoloġiku li dawn ukoll sfortunatament jistgħu iwasslu għall-lob aktar il-qoddim. U din il-kampanja edukattiva qiegħda tipprovdi protezzjoni lil dawn it-tfal ta' din l-età tenera u l-vulnerabbli. Xi kultant naħseb l-istess it-tfal ma jkunux jafu x'inhu jiġri. Huwa proċess, ġifieri maħniex qed ngħidu li t-tfal ħajjitlu jenaf online site, online gaming u għed jilħabu, taf xirrit nejt, pero fil-verita, ħatkellimni. Viva. Għala il-sentence. Pero fil-verita, ija a gradual build-up tista' tajt. A gradual build-up. Ija l-axħar kelma li jett. Din l-intervista tkompli t-tini parti taħħa. Għalek sadattant dak il-numru 100 għaw 1777 1777 1777 1777 iktar tinsamaħ jarek. 1777 1777 għal min għandu l-vizzju tal-lob, għax dir iktar importanti, ma jistax jiqaf minnu, għandu problemi kbar, ġab problemi fuq il-familja tiegħu, ġab problemi fuq il-personali, il-paga ma s-serviħ qatt, dal-qed ngħid hija realtà u missu magħha ta' kuljum. Kemm iċċempel 1777 anonimu ħadd ma se jgħid xejn fuqek dak huma nies professjonali ma jgħinuk toħroġ minn dan il-vizzju li qeret lilek u lill-familja tiegħek u anke lit-tfal tiegħek. Għax ħafna u issa jgħidulna sħabna fit-tieni parti, meta jaqgħu fil-vizzju tal-lob, lanqas biex jixtru l-affarijiet essenzjali għalu liedhom ma jkollhom u rridu nitkellmu ċar. Mhux għax iridu hekk għax jaqgħu f'dan il-vizzju. L-affarijiet essenzjali ta' tfal li huma ħwejjeġ, eċċetera, laqqas ikonna biex nixtru għat-tfal. Anke l-flus ta' tfal nużawhom għall-lob li huwa ħażin ħafna. Mela ejja ċaqlaq minn hemm 1777 u jkollok lajnuna meħtieġa. Fit-tieni parti mbagħad anke jkellmuna Kejn u Xelli fuq dak li qed ngħid jien ibqgħu magħna.